Il-kap nazzjonalista Adrian Delija qed jiqpa' siket għal kollox fuq l-aġir tad-deputat nazzjonalista Kerry L'Aquilina li saq b'mod perikolus u perikola ħajjet pulizija mis-sezzjoni ta' traffiku. Filmat esklusiv li xandar waqt il-programm Pjazza wera kif dak li llum huwa l-kellim tal-oppożizzjoni għall governanza Kerry L'Aquilina prova jfixkel skorta ta' delegazzjoni ta' Ministru Barrani li kien f'pajjiżna. Fil-waqt li l-karozzi l-oħra werbu segwew l-ordnijiet tal-pulizija waqt li kienet isuq fi triq li tagħti lejn il-belt, Aquilina mhux biss daħal f'nofs il-karozzi tad-delegazzjoni imma saħansitra saq meta dwal tat traffiku kienu juru l-aħmar u ma tax ċans li n-nies jaqsmu. Għal dan kollu Adrian Delija għadu ma lessinx kelma waħda, anke jekk dan il-każ qed jiġi investigat mill-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika. Saħansitra Adrian Delija der komdu bl-aġir ta' Kerry L'Aquilina, tant li ħadu mju biex jidher warajh waqt l-indirizza konferenza tal-aħbarijiet fejn jikkritika l-proposti li ressa il-Gvern lill-Kummissjoni Venezja. Proposti li ġabu reazzjoni pożittiva mingħand il-Kamra tal-Avukati wara konsultazzjoni wiesa'. Il-Kamra tal-Avukati kienet qalet li l-Gvern elimina l-klassi politika mill-proċess ta' ħatri ġudizzjarji. Intant, warajh Adrian Delija ħaw koll id-deputat nazzjonalista u kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzopardi li sab l-appoġġ ta' Adrian Delija wara li boġġa lis-soldati tal-Forzi Armati ta' Malta taħt investigazzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.